87 immigrant ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta wara li kienu f'diffikultà fuq dgħajsa tal-injam madwar 30 mil nautiku fin-nofsinhar ta' Lampedusa. Dawn iddaħħlu fil-bażi marittima tal-Forzi Armati ta' Malta f'xatt it-Tiben fl-għodwa tal-Erbgħa. F'istqarrija, il-Forzi Armati qalu li rċivew notifika miċ-Ċentru ta' Koordinazzjoni u Salvataġġ f'Ruma dwar id-dgħajsa it-tnejn li għadda. Intqal li bastiment Taljan tal-Frontex intalab jagħti l-assistenza lil din id-dgħajsa bl-immigranti sakemm jaslu il-Forzi Armati ta' Malta. Madankollu l-Armata qalet li l-bastiment tal-Frontex ma kienx f'pożizzjoni li jagħti l-assistenza mitluba. L-Armata komplit tgħid li l-immigranti ġew salvati fil-lejl ta' Tlieta u ttellgħu abbord il-patrol boat P-52. Intant, grupp ieħor ta' immigranti li daħlu f'Malta fl-aħħar tas-sena li għaddiet ħallew pajjiżna lejn Franza Kmieni l-4 filgħodu. Dan kien ir-raba' grupp ta' immigranti li fl-aħħar ġimgħat telqu minn Malta. Bl-ewwel gruppi jitilqu lejn Franza, il-Lussemburgu u l-Portugal. F'istqarrija il-Gvern qal li l-immigranti kienu mejjuna mill-awtoritajiet lokali u dawk Franċiżi, l-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Migrazzjoni u awtoritajiet oħra Ewropej. L-immigranti ħallew Malta bis-saħħa ta' ftehim ad hoc li ntlaħaq bejn il-Kummissjoni Ewropea, Malta u Stati membri Ewropej oħra minħabba l-kriżi umanitarja li nqalet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.